Il-ħarsa tagħna kienet fuqu, misluba lina fuq il-Kalvarju. Rajna ċ-ċenturjun jinfidlu ġembu blanza, minn ġembu ħareġ demm u ilma. Rajnieh jitniżżel mis-salib u jindifem b'qabar ġdid tant imħabba minn Giuseppe ta' Arimatija u Nikodemo. Imma llum il-ħarsa tagħna tmur fuq il-qabar vojt, qabar li jsir għajta li hu qam tassew minn bejn l-imwiet. Inselmilkom u nistedinkom għal 230 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Meta kont Ġerusalem fil-liturġija tal-ħadd tal-Għid il-Kbir konna nagħmlu purċissjoni għal 3 darbiet induru madwar il-qabar ta' Kristu. U għal 4 darbiet nieqfu biex nisimgħu il-Vanġelu tal-Għid. Il-Vanġelu li fakkarna f'dak il-qabar vojt, dak il-qabar vojt iva mill-ġisem ta' Ġesu, imma li jsir għajta karba ta' fidi li l-mulej qam tassew minn bejn l-imwiet. Il-kelma tal-anġlu lin-nisa lil min qegħdin tfittxu. Qam mill-imwiet kif kien qal. Qam mill-imwiet kif kien qal. Wara l-passjoni ħarxa tiegħu, wara l-għotja tiegħu f'sagrifiċċju perfett lill-Alla l-Missier fid-tbatija fuq is-salib imqaddes, wara d-difna tiegħu Ġesu skont kif kien qal u wiegħed qam tassew minn bejn l-imwiet. U għalhekk l-għajta tagħna li nsara hija il-mulej qam tassew, tassew qam Alleluja, Alleluja. U l-mulej hu minn bejn l-imwiet anki fil-ħajja tagħna. Aħna li nissieħbu fid-tbatijietu, aħna li nissieħbu bil-ħajja tagħna fil-misteru tal-passjoni tiegħu, għandna din it-tama qawwija li anki llum miegħu inqumu minn bejn l-imwiet, li anki fl-aħħar ta' ħajjitna maqudin miegħu inqumu għal ħajja ġdida li hu kisbinna, ħajja li m'għandix limiti ta' żmien u spazju, imma hija ħajja għal dejjem miegħu fl-eternità. Għalhekk ejjew flimkien bħala Knisja, mal-Knisja kollha nifirħu, induru ma' dan il-qabar vojt u ngħidu mulej int tassew qomt minn bejn l-imwiet. Jalla d-dawl, il-ferħ, l-għena tal-qawmin ta' Ġesu jimlinna qalbna u jibqa' magħna sakemm narawh wiċċ imwiċċ għall-eternità. Lejt it-tajjeb, il-mulej qam tassew, tassew qam Alleluja. Nselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.